bil-wifqa biex nagħtu bidu għas talba tas-salmi. Mulej jiftaħ lej xoftejja. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadoraw. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blaza tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu war kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jenet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċiswiet u dlam ta' moħna, reġġa d-dawl għal ħidma xirqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiema l-qalbna biex tjubitek lejk iddawwar lil ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna nifdu d-dejn li bieħta bejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li fih int seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina b'wiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna nidma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Qalbi imħejjija biex tfaħrek Alla tiegħi. Sħiħa qalbi u Alla ħananni u ninseċanja. Mruħ tiegħi u marpa u ċetra ħanqajjem sbieħ il-jum. Infaħrek mulej fost il-popli, nannilek fost il-ġnus. Għax mola ismewiet it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mismewiet u Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Biex ikunu meħlusa l-eżies tiegħek, enna bil-leminija tiegħek u eġibna. Tkellem Alla fis-santwarju tiegħu, ferħan jieħu b'semi lil Sikem, nagħmel oqsma mill-wiet ta' Sukot. Tiegħi u Gilad tiegħi Manasse, Efraim u l-elmu ta' rasi u Ġuda x-xettru tiegħi. Moab l-enbija fejn inħasel, fuq Edon inqiet il-qorq tiegħi, fuq Filistia nifraħ rebbieħ. Min se jwassalni sal-belt bis-swar, min se joħodni sa Edom. Mhux intu Alla li warrabtna u li m'għadekx toħroġ mal-eżerċitu tagħna. Għatina l-għajnuna kontra l-għadu, għax-xejn ma tiswa l-għajnuna tal-bniedem. Bil-għajnuna ta' Alla nuru ħilitna u li jisħaq l-dewwa tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbi imħejjija biex tfaħrek Alla tiegħi. Il-mulej li bbisni bil-bies is-salvazzjoni u l-ġustizzja. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej
taqbes bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu libbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattieni. Bħala arus imżejjem b'kuruna, bħala arusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih. Hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u t-tifħir qudiem kollha kemm huma l-ġnus. Minħabba f'Sion ma nediex, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ. Bħal dija għatfeċ il-ġustizzja tagħha, bħal torċa għat taqbad is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawa il-ġnus, u s-sebħ tiegħek jarawh islaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu f'omm il-mulej. Għad tkun koruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulek x'aktar il-mitluqa, anqas l-artek ma jsejħula aktar l-imħarbta. Lilek għad isejħulek għax tifija u lill-artek għad isejħula għarusa. Għax il-għaxqa tal-mulej fik u artek għad titarras. Bħalma arus jitarra x-xebba, ek jitarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, ek jitaxxaq bik Alla tiegħek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej libbisni bil-bies is-salvazzjoni u l-ġustizzja. Infaħħar lill-mulej tul ħajti kollha. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Malli toħroġ ruħu l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijitu. Ħieni min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu it-tama fil-mulej Alla tiegħu. Li jagħmel is-sema l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin, il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej li jerfa l-milwijin, il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej li ħares lill-barranin u li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena ħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lill-missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar min id il-Farewn, is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li il-mulej Alla tiegħek u Alla il-fidil li jżomma l-elf nisel it-tiba u l-patt tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li ħarsu il-kmandamenti tiegħu. Umu bil-wifqa. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Il-mulej jgħid, min jisma' kliemi u jemmen f'min batni għandu il-ħajja ta' dejjem. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġiżur u jifdi il-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-modi fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna
u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina li meħlusin minn idejn l-dewwa tagħna naqduh bla biża'. tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni u bil-maħfra ta' dnubietom. Tirġa' mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli iż-żjara tax-xemx tiela. ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u id-del tal-mewt, ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jgħid min jisma' kliemi u jemmen minn batni għandu il-ħajja ta' dejjem. Alla il-Missier sawwab l-Ispiritu Santu fuq qlubna biex bil-ħidma tiegħu jisaffina u jwettaqna fl-imħabba. Niżżu ħajr u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Għamel li kull ġejt li jiġina inkunu nafuh lilek brat ta' ħajr. U li nilqgħu wkoll l-islalib tagħna bis-sabar. Għallimna nagħtu xhieda ta' imħabba mhux fil-ħwejjeġ il-kbar biss. Imma wis iżjed ukoll fiċ-ċirkustanzi ordinarji ta' kuljum. Enna niċċaħdu minn dak kollu li huwa żejjed għalina. Biex aħna ngħinu lil ħutna fil-bżonn. Int bil-magħmudija tajtna l-ħajja fil-ġisem ta' ibnek. Iqaf magħna ħanġorru l-mewt tiegħu f'ġisimna. Niġbru dawn it-talbiet tagħna bit-talba li tagħna s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dhunubietna bħalma nagħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti tagħti il-premju lit-tajbin għall-merti tagħhom u l-maħfra lill-midinbin għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tħenna għalina biex nistqarru li aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dnubietek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. Kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniċ jizda joġobni li herġaluna mitri ħazina u jibda Tuni widen u ersu
الماكم ليب على دين ديني محابتي سكوتي الودين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tagħti il-premju lit-tajbin għal-merti tagħhom u l-maħfra lil-midinbin għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tħenna għalina biex nistqarru li aħna ħatja u hekk naqilgħu il-maħfra ta' dunubietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, fi żmien it-tajjeb smajtek u f'jum is-salvazzjoni għentek. Ħaristek u għamilt minnek patt mal-poplu biex nerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt imħarbat biex ngħid lill-imjasrin oħorġu u lil dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl. Huma jiraw matul it-treq u fuq kull olja erja isibu l-merħla tagħhom. Ma jeħodhomx il-ġuħ u anqas laġġ, ma tolqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx. Għax min iħenna għalihom imexxihom u jgħaddihom miħdejn ejjun tal-ilma. Min kull muntanja nagħmel treq u nolli l-modijiet tiegħi. Ara, dawn jiġu mill-bogħod, ara, dawn mit-tramuntana u l-punent u dawn mill-art ta' sinim. Għannu osmewit aqbes bil-ferħ u art, infexxu flana u montanji, għax faraċ il-mulej lill-poplu tiegħu u ħen għall-imsejkin tiegħu. U Sijon kienet tgħid, ħallini l-mulej, Sidi insini. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx qalbi nġufa, imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Il-kelma tal-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedit tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull minnu mitluq. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Nitlobkom tqumu bil-jifqa. Jien u l-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-ġemaa tal-Lut: Missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. Minħabba fekk il-Lut
wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien kiser is-sibt, imma wkoll għax lil Alla kien jgħidlu missieru u jqis ruħu daqs Alla. Ġesu qabad u qalilhom: tassew ngħidilkom li liben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajħ jekk ma jarax lil missieru jagħmilha, għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom liben ukoll bħalu, għax il-missier lill-liben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih ħalli jkollhom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier iqajjem il-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll liben jagħti l-ħajja lil dawk li jritu. Il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd, imma ħalla f'idejn liben biex jagħmel il-ħaq kollu hu, biex kulħadd jagħti ġieħ lill-bniedem, lill-liben, bħalma jagħti ġieħ lill-missier, u min ma jagħtix ġieħ lill-liben anqas jagħti ġieħ lill-missier li batu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu il-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għall-ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi jissija, anzi issa meta l-mejtin jisimgħu leħen liben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll liben li jkollu l-ħajja fih innifsu u għata wkoll lis-seta li jagħmel ħaq għax bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan. Tiġi jissija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu, dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu il-ħażin iqumu għall-kundanna. Jien ma nista' nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma' u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Il-kelma tal-mulej. F'dan il-Vanġelu Ġesu, f'dan id-diskors tiegħu Ġesu juri kif bejnu u bejn il-missier hemm rabta sħiħa. M'hemmx distinzjoni, hemm għaqda sħiħa. Imma daqshekk ieħor irrid li din ir-relazzjoni tagħna tissaħħaħ miegħu. U bħalma r-relazzjoni ta' bejn il-missier u liben hija waħda, hekk ukoll jeħtieġ jekk aħna tassew ngħixu, jeħtieġ li nkunu fi Kristu. Forsi wieħed jistaqsi partikolarment f'dan id-diskors meta huwa stess jgħid tassew ngħidilkom. Min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu il-ħajja ta' dejjem. U jkompli jgħid għax dan huwa dak li jgħadda mill-mewt għall-ħajja. Għad tisimgħu u issa ġejja s-sija meta il-mejtejn iqumu mill-oqbra għaliex għax jisimgħu leħnu. Hawnhekk nistgħu ngħidu li dan huwa diskors eskatoloġiku fejn diġà qed iħabbar se jiġri fl-aħħar ta' żminijiet. Imma wkoll huwa diskors għalija llum. Għax kollha kemm aħna jien fostkom magħkom, kollha kemm aħna inġorru fina l-mewt. U l-mewt x'inhi? Il-mewt hija frott id-dnub. U id-dnub x'inhu? Huwa dak li lila jifridni minni għal minnek, għal miegħek. Id-dnub ikissirna minn xulxejn. Għana nġibilkom eżempju ċkejken fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Mhux darba u tnejn tisma' tnejn jillatikaw u fost il-ħafna kliem li jweġġa u li joħroġ minn qalb mimlija rabja. Spiss tisma' dik il-frażi, ara, ma rridx nisma' bik aktar. Ma rridx nisma' leħnek, ma rridx narak qudiemi.
X'ifisser dak? Li inti stess hija titfen lilek innifsek. Għax il-mewt ma tħallinix nikkomunikaw ma' xulxin, imma daqshekk ieħor id-dnub. Id-dnub jifridna ma jħallinix nikkomunikaw ma' xulxin. Jimlina brabja wieħed għal ieħor. U biex inqum x'jeħtieġ? Jien li jiena mejjed jeħtieġ li nisma' leħnew. Inħalli l-kelma ta' Ġesu tqajjimni. Inħalli l-kelma ta' Ġesu twassalni biex jiena naħfer, biex jiena niskot, biex minn fommi ma joħroġ kliem ta' mibeda ta' tajjir, kliem li jweġġa. Jew kif spiss iħobb jgħid il-Papa Franġisku, kliem li ma joqtolx. Il-Papa Franġisku jgħid forsi ma naslux biex noqtlu bniedem, imma kemm noqtlu l-xulxin bil-sienna. Ejjew nitolbu hekk eżies illum il-Mulej Ġesu li jkabbar fina din relazzjoni, li jagħtina l-qawwa li aħna nibnu id-deċiżjonijiet tal-ħajjitna, il-mod ta' kif jinnejx in-normalità tal-ħajja, ngħixu dejjem imdawwal mill-kelma ta' Ġesu. Nqummu bil-wifqa, jew għalhekk fiduċjużi fl-imħabba tal-Missier lejna li dajret f'ibnu Ġesu Kristu għalina, nitolbuh biex iqawwina bil-kelma tiegħu. Nitolbuk Mulej għall-Knisja biex tkompli taqdi l-missjoni tagħha, dik li twassal il-kelma tiegħek li hija kelma ta' faraġġ ta' tama u ħajja lill-bnedmin kollha. Nitolbu biex il-gvernijiet jieħdu ħsieb b'mod partikolari il-dawk il-persuni dgħajfin u jaħdmu ħalli tispiċċa kull gwerra biex hekk il-bniedem jgħix fis-sliem u jikseb id-dinjità tiegħu. Nitolbuk Mulej għal ħutna l-morda, għal dawk li qed isibuha diffiċli minħabba l-fraġilità tagħhom li jersqu lejk. Għamel li jsibu fil-kelma tiegħek il-qawwa li jqumu u jimxu. Nitolbu għall-kelma tiegħek Mulej, dawwal il-ħajja tagħna, atina l-faraġġ u imla l-qalbna bil-paċi tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb partikolari tagħna. Mulej Missier Qaddis, lejk nerfgħu dawn it-talbit tagħna. Nitolbuk tweġibna f'imħabb lejna u minħabba l-fediltà kbira lejn il-patt tiegħek ta' salvazzjoni, atina s-sliem bi Kristu Sjedna. Lina Mulej, Lina Mulej, Lina Lek Mulej nollu dan ismana għaliex fiki tamajna finike. Lina Mulej, Lina so benin midnubiet tal-imoti nitolbuk trotti l-mafra tal-sara.
alina mulej en alina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u imexxina il qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena, ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu hekk nixbħu lilek fit-tieba u l-imħabba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja tal-att tal-anġli aħna nfoħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-għola tas-smawiet. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex din ir-relazzjoni tagħna, l-għaqda tagħna mal-Missier isseħħ tassew fina bil-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu.
وعليك نيدو مصيرنا li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati jarina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk murej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla jitneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi ħarisni. Neżajt mill-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-artu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li ħist, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxu xtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li ħist, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek.
Nitolbukum ulej biex id-don tas-sema li jirċivejna ma tħallix li jkun il-kundanna tagħna għax lilna fidili tiegħek inti tajtomna bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu sjedna. Nixtieq nagħmilkom żewġ avviżi. L-ewwel ħaġa nixtieq niġbed l-attenzjoni lil dawk li qegħdin x'in jiġu l-Knisja jipparkjaw quddiem il-Bollards. Hemm l-iskrizzjoni fl-art biex hemmhekk tħalluh liberu. Hemm parkeġġ daqs dinja. Jekk jogħġobkom. Kollha bżonn tidħol ambulanza bħalma kellha bżonn din il-ġimgħa, jqum pandemonju sħiħ għax ma nsibux il-mejn ipparkja quddiem. U għalhekk nitlobkom ejjew nirrispettaw id-dinjità ta' xulxejn. Qegħdin tiksru l-liġi. Ġifieri tieħdu x'qata' jekk jgħaddi wardin jew xi ħadd u jagħtik it-ticket. Imma ejjew nagħmluh dan mhux għax hemm il-liġi, b'rispett lejn xulxejn. Quddiem is-santwarju, quddiem fejn hemm il-Bollards, ħalluh liberu mingħajr l-ebda karozza ma tipparkja hemmhekk. Mbagħad issa wara l-quddiesa nkomplu bil-meditazzjonijiet tar-Randan u nixtieq nafżakom u nfakkarkom biex nhar il-ħadd li ġej tiġu u tieħdu sehem fil-meditazzjoni tal-Via Sagra immexxija mill-Isqof li tkun tul il-għolja ta' Ammar. Wara 3 snin se jkollna il-grazzja li nerġgħu nimxuha u nagħmluha flimkien. Il-Via Sagra tkun fil-4:30 ta' filgħaxija u għalhekk il-quddiesa tal-ħadd filgħaxija ma jkunx hawn fis-santwarju. X'intendi nkunu qegħdin nagħmlu il-Via Sagra. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha nifed sejfin kem dbatiha f'qalb uġuha li madwejja li jifniha ħasset l-om jimbirka